Id-direttorat tal-programmi ta' tagħlim qed jaħdem jitfit ma' Heritage Malta sabiex jitella bosta sessjonijiet bl-isem ta' Il-Malti fl-Istorja. Sessjonijiet li qed jittellaw il-Mużew tal-Etnografija fil-Palazz tal-Inkwiżitur il-Birgu, bilan li l-istudenti jkollhom esperjenza unika tal-sienhom. Mela, d-Dipartiment tal-Malti fih dan direttorat għall-programmi ta' tagħlim u assessjar flimkien ma' Heritage Malta. Ftul dawn l-aħħar 4 snin konna qegħdin nofru l-programmi il-Malti fl-Istorja għall-istudenti tas-7 sena fl-iskejjel medji. L-attività il-Malti fl-Istorja hija attività li kif diġà qed hija għandha rabta diretta mas-sillabu tas-7 sena fl-iskejjel medji għal meta l-istudenti jiġu biex jagħmlu preżentazzjoni tagħhom u qed iħaddmu t-taħdid tagħhom. Il-Palazz tal-Inkwiżitur fih insibu wkoll il-Mużew tal-Etnografija u għaldaqstant dan il-mużew minnu nnifsu huwa ta' motivazzjoni intrinsika l-istudenti tagħna sabiex jitlu fl-ambjent ta' tradizzjonijiet ta' snajja u kif ukoll superstizzjonijiet fl-istorja ta' Malta. Apparti hekk, wieħed iżomm quddiem għajnejh ukoll il-fatt li jkollna studenti li tkun l-ewwel darba li qed jiġu f'dan il-Palazz tal-Inkwiżitur. U allura hekk kif jaslu fil-Palazz tal-Inkwiżitur, intuhom ftit tarif fuq il-palazz innifsu. L-ewwel attività tkun preżentazzjoni audiovisiva. F'din il-preżentazzjoni l-istudenti jingħataw tarif dwar snajjiet differenti, għodot kif ukoll materja prima illi bih kien isir l-ilbies tradizzjonali Malti. Hekk ngħidu aħna l-ilbies li kien ikun għall-popolin kif ukoll għan-nies tan-nobiltà. Wara li ssir il-preżentazzjoni audiovisiva, imbagħad ikun hemm ukoll attività oħra illi tkun aktar interattiva għaliex din ħadd tkun qed tissir mill-istudenti nfushom. F'forma ta' logħba l-istudenti jinqasmu f'żewġ gruppi u issa jridu jkunu ilibsu huma stess il-manikkini bil-bis tradizzjonali li jkunu diġà semgħu dwaru. Ġifieri ħajkollhom numru tal-bis tradizzjonali mifrux fuq il-mejda u sta għal kull grupp illi ilibbes dak il-manikkin partikolari u jpoġġilu wkoll it-tabelli bl-ismijiet partikolari tal-kull ilbies li jkunu qegħdin ipoġġu fuq il-manikkin. Dan qed ikompli jisaħħaħ minn dak li jkunu diġà raw u semgħu fil-preżentazzjoni awdjoviżiva. It-tielet attività li konna fil-Malti fl-Istorja tkun il-ċans li ma jkollhom biex jaraw il-bies awtentiku li qed miżmum b'tant kawtjela fil-Palazz tal-Inkwiżitur. Hekk kif l-istudenti jidħlu f'din il-kamra ħajkunu qegħdin jaraw u anke jieħdu tarif mingħand il-kuratur tal-istess palazz dwar dan l-ilbies partikolari, kif inħadem, kif ukoll għal xi skop kellu kif kien jintuża. Ovvjament hawnhekk ikollhom ukoll iċ-ċans li jistaqsu mistoqsijiet dwar ilbies differenti minn ieħor, kif wasal fil-Palazz tal-Inkwiżitur, però l-aktar ħaġa importanti huwa li nkunu qegħdin nuru studenti kif dan il-bies qiegħed jiġi konservat fil-mużew. Ġifieri b'temperatura u wkoll li ma jagħmilx ma jkunx hemm affarijiet oħrajn naturali b'xi mod jew ieħor jaffettwaw dawn l-ilbies dan l-ilbies li jkun wasal hawnhekk. Wara l-waqfa li huma jkollhom, l-istudenti imbagħad ikollhom ukoll iċ-ċans li jagħmlu r-rexta li aħna adattajna mill-dokument notarili ta' żmien l-Inkwiżizzjoni fejn din ir-rexta huma jkunu diġà konxi minnha u jafu dwarha sa minn qabel jiġu hawnhekk fil-Palazz tal-Inkwiżitur, tant li anke ikunu għadlu r-rwol li huma ħajkunu janimaw waqt din ir-rexta. Apparti hekk wieħed irid jifhem ukoll li f'din ir-rexta, apparti l-istudenti ħajkunu qegħdin jaqraw l-iskritt marbut mal-personaġġ partikolari tagħhom se jkunu qed ukoll anke jilbsu l-ilbies ta' dak il-personaġġ partikolari. U dak jkompli jżid fl-entużjażmu tat-tfal u fil-gost tal-attività nfisha. Wieħed irid jifhem li din l-attività hija attività kurikulari, però tul l-attivitajiet ħankomplu naraw kif din l-attività tinbidel anke cross-kurikulari għal fatt li ħajkollhom tlaqqih kemm mal-istorja kif ukoll mal-arti performattiva, b'mod partikolari meta jiġu biex jagħmlu janimaw ir-rexta marbuta ma' żmien l-Inkwiżizzjoni. Din l-attività l-Malti fl-Istorja ħadd tkun qed toffri għarfien biżżejjed lill-istudenti biex meta jiġu biex jagħmlu l-taħdid tagħhom brabta mal-ħila tat-taħdid fil-assessjar kontinu fil-klassi, dan ikun jista' jsir b'mod komdu u anke ikollhom għarfien sħiħ ta' dak li jitkellmu dwaru.
L-għadu ta' xejn, il-ħsib tagħna huwa li aħna nkomplu nagħmlu dawn l-attivitajiet mhux biss għall-istudenti tas-7 sena, imma anke ta' snin oħrajn, dan dejjem f'ħidma kollaborattiva ma' Heritage Malta u ma' istituzzjonijiet oħrajn sabiex fl-aħħar mill-aħħar nkomplu insaħħu din l-attività infisha, nkomplu nilħqu l-miri u kisbiet f'sillabi mhux biss tas-7 sena manka f'sillabi ta' snin oħra għal ġid tal-istudenti tagħna, għal ġid tal-issi Malti li tant inħobbu u fl-aħħar mill-aħħar dak kollu li lilna jemna Maltin. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.